Fil-Port Ħieles, it-tnejn fil-għaxija daħal l-ewwel darba fl-istorja marittima tant twila ta' pajjiżna l-ewwel vapur tal-containers li jaħdem bil-gass. Il-vapur MV Container Ship Polar daħal fil-Port Ħieles hekk kif preżenti kien hemm il-Ministru Konrad Mizzi li huwa politikament responsabbli mill-Freeport. Hekk kif il-prua tal-vapur qabdet toffroq l-aħħar ftit mewġ, il-vapur trakka mal-mollu minnu fih bdiet il-ħidma biex jitniżlu xejn inqas minn 560 container. Dawn il-containers niżlu b'krejnijiet tal-aħħar teknoloġija hekk kif huma iktar effiċjenti u siguri. Fil-fatt dawn il-containers u inġenji oħra fil-Port Ħieles kienu parti mill-31 miljun euro ta' investiment li għamlet il-Malta Freeport. Wara li l-vapur daħal, il-Ministru Konrad Mizzi fisser dak li kien għadu kif assista lieh bħala pass importanti li sta jwassal biex f'pajjiżna tixxettel industrija ġdida. Aħna qed naħdmu biex nipprovdu servizz tal-LNG bunkering fil-portijiet tagħna, kemm għal Freeports, kemm għal dawk il-vessels li għadejn mill-libħra tagħna, forsi ġewwa Hertzbank, kif ukoll ġewwa l-porti l-kbir permezz tal-Cruise Liner Terminal. Dan huwa żvilupp importanti hekk kif aktar kumpaniji qed jordnaw vapur li jaħdmu bl-LNG. Dan huwa il-fuel tal-futur. Intant dan il-vapur li jaħdem bil-gass LNG huwa t-tieni minn 4 vapuri li jaħdmu bil-gass li għandha l-kumpanija marittima rinomata CMA CGM. Vapuri ta' dan it-tip huma ħbieb tal-ambjent bil-fatti hekk kif il-kubrit li jarmu l-vapuri jonqsu sa massimu ta' 95%. Il-kap eżekuttiv ta' Malta Freeport Terminals, Alex Montebello, saħaq li l-mira tal-kumpanija hija li sas-sena 2022 20 vapur li jaħdmu bl-LNG jidħlu fil-Port Ħieles. Dan hekk kif il-Freeport ta' Malta jaqdi diversi rotot kummerċjali u jaqgħad xogħlu ma' xejn inqas minn 115 il-port madwar id-dinja, 59 minnhom fil-Mediterran. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.